L-awtur Paul P. Borch huwa magħruf għal diversi rumanzi, fosthom dal-lejl ġie Alla, Eluq u ċikku Fenek. Għal din ir-rokna ltqajna ma' Borch sabiex jaqsam magħna xi ħsibijiet dwar il-kitba tar-rumanzi. Hemm differenza kbira bejn romanz, pereżempju, u bħala proża u n-novella bħala proża. Il-novella trid tibda u tieqaf malajr. Però romanz u aktar twil, aktar għandek strateġija u ta' idam ta' inċidenti wieħed wara l-ieħor sewwa biex turi wkoll dak li għaddej minnu il-protagonist, dak li għaddej minnu il-karattri u għandek kif ħadd tifresh l-awtur li jara kif ħajifresh din l-istrateġija mill-bidu sal-aħħar. Is-sabiħa li tibdi ir-romanz. U ġa għandek bewħetu ieħor fejn ħatasal, però m'intix ċert fejn ħatasal hemmhekk u kif ħatasal. Għaldaqstant inti tibda taqra, tibda tikteb. U mhux bil-fors tibda mill-bidunet tiegħu. Meta ktibt ir-romanz L-lejl ġie Alla għaddew snin sħaħ. U bdejt ngħid imma ma kellix intemmu hekk ir-romanz. Baqa' jdur, baqa' jewdin f'moħħi, baqa' il-ħin kollu ngħid imma għamiltu tajjeb, għamilt ħażin, sajt għamiltu aħjar. Seta' mhux fis-sens tajjeb jew ħażin, però fis-sens hekk jew kellha b'mod differenti. Aktar ma tikber, aktar timmatura u aktar kif jgħidu jgħaddi ilma, allura għaldaqstant iġġarrab iktar, issir għani iktar f'dak li huma tiġribiet u f'dak li huma interpretazzjonijiet tiegħek ta' relazzjoni li jkollok man-nies madwarek u derli illi ir-romanz L-lejl ġie Alla kellu jkollu tmiem differenti. Għaldaqstant jiena mbagħad qabadt il-ġrajja tar-romanz Rajt l-Alla jibki u tkompli bl-istess karattri bewħed ieħor li kien hemm fir-romanz L-lejl ġie Alla. Xorta huma żewġ romanzi distinti minn xulxin għax għandhom il-bidu u t-tmiem tagħhom. Kemm il-wieħed u kemm l-ieħor, però t-tieni wieħed jiġi qisu tkomplija ġrajja oħra li tkompli fuq l-ewwel wieħed, xorta jistgħu jinqraw separatament. Jiena bla marrit il-ħoss dejjem li ikollu nikteb fuq fejn il-bniedem qiegħed makus, fil-bniedem qiegħed ibati. Mhux għax irrid, ma nistax ma naħsibix dil-biċċa, però meta nara madwari xi tbatija xi ħadd qiegħed jisofri, xi ħadd li għaddej minn ċertu esperjenzi li mhux suppost għaddej minnhom, bla marrit nibqa' naħseb, nibqa' newden, mhux għax irrid. Oliver Alla jaħfillu kien jgħidli il-miskin li ma jistax ma jaħsibx. Kif wara kollox kienu wkoll l-istess wieħed, għadu konna nitqu ħafna meta ngħidu din il-biċċa xogħol, imsikin aħna ma nistgħux ma naħsbux, ma nistgħux ma ninkwetawx. Hawn ħafna nies illi għalihom ma ġara xejn, però fil-każ tiegħi mhux ma ġara xejn, nibqa' newden, nibqa' ntellew u niżel kellix forsi nagħmel xi ħaġa hekk jiena jew le. Ir-romanz Ċikku Fenek il-Bidwi Malti jiena ktibtu fuq ibbażat bewħed ieħor fuq il-ġrajiet li kien jirrakkuntali li seħħew Ċikku, però mhux biss naġġel ngħid hawnhekk il-romanz Ċikku Fenek jiena ktibtu u jgħidli dak li jrid, però jien nikteb dak li rrid. Inżid, innaqqas, noħloq, ngħid affarijiet li ma qolhom li xu, nivvinta affarijiet biex joħroġ romanz. Illi trid tifhem, u importanti li wieħed jifhimha, li l-letteratura mhix strettament eżatt dak li ġara il-bieraħ dak li ġara llum inkella dak li se jiġri sewwa b'mod kronoloġiku, b'mod tikteb bid-dati u hekk eżatt mhix attività xjentifika sewwa, però hemm importanti wkoll illi l-bniedem irid ħares madwaru u dak li jara madwaru meta jiġi biex jikteb jidħolġu fih jaġnu u jikbu bl-iktar mod kif iħossu hu, bl-emozzjonijiet tiegħu, bl-iktar mod suġġettiv ngħidulu. Mhuwiex il-gazzetta li tgħidlek illi Ċikku Fenek spar fit-taliħin fil-wod fit-taliħin u daqshekk. Imma jien nidħol ukoll fid-dettall sewwa għax għaliex anki x'nissupponi jien li seta' kienu raġunijiet dik id-differenza bejn l-arti u x-xjenza għax l-arti tħallik toħloq u timraħ u tistħajjel kemm trid int. Però xjenza torbtok u tgħidlek li trid tikteb eżatt dak li seħħ, dak li ġara fil-ħin, bid-dati, bil-provi, bix-xhieda b'kollox. Imma il-letteratura mhix hekk, il-letteratura għandek il-ħelsin kollu li tgħid li trid tikteb kif trid int. Girgor dawar subaħ madwar żaq il-bima, jimbotta u jipprova jiżel ilha imqar ġeru ieħor, jipprova jresqu imqar lejn id-dawl.
Il-kelba rħit rasa, mitluqa għal kollox. Girgor kien jaf li kien ġarala bħal omma u f'dawk il-waqtiet osra jħoss taħt subaħ iċċaqli għajjien tal-ġriwi li kien fadal f'żaq il-bima. Imbagħad ix-xieħ għaw fuq tiegħu, deffes idu fil-but, ħafif, ħareġ mus minn ħżiemu, fetaħ il-mus, qabad il-kelba, żomm għal Silvio, żomma sew. Uża mis-sieq l-oħra u silet sinjal ma żaq il-kelba mawri tebda ħil ta' uġieħ, imbagħad ieħor jifret il-ġilda tal-bima mejta u daħħal subajh u silet aktar u aktar u ftit ieħor u kien hemm id-demm, aktar demm u mesaħ b'tarf l-xkora. U kien hemm il-ġriewi imqartstin frit tarqiqa ta' ġilda. Girgor qabad wieħed, neħħilu rasu mill-borża li kien imkebbeb fiha, għad jaraħ għal waqtiet osra donnu li jitċaqlaq, riġlejh kollha skossi. Tajba Silvju, ġib li tibna. Qallu kollu għaġla xieħ. Isa ħaffef, hemm l-xkora taħt il-karettun. Ġib li tibna, isa, biċċa tibna rrid. Silvio sab l-alf tal-bal fi xkora taħt il-karettun. Ġab tibna u tal-Girgor. Girgor deffes tarf fħalq il-ġeru u nefaħ bil-mod. Imbagħad reġa' ġibet in-nifs u reġa' nefaħ. U l-ġeru ċaqlaq. Qed jieħu n-nifs qallu, qed tara għajet ixwejjaħ u qiegħdu qrib l-ewwel wieħed fuq l-xkora. Girgor qabad ġeru ieħor u taħ in-nifs ukoll permezz tat-tibna. Nefaħlu, ħaslu sidru, nefaħlu mill-ġdejt, ċaqalqu, saqajh ċaqlaqlu rasu, iżda ma ċaqlaqx dan il-ġeru, mhux bħal l-oħrajn, imbagħad qabad ieħor u ieħor. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.